Il-gvern ta' Joseph Muscat rabat li l-poplu jħallas 80 miljun euro lil Vitals Global Healthcare il-VGH biex il-poplu jieħu lura fidejh it-tmexxija ta' 3 sptarijiet li huma l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, l-Isptar Kering Rek u l-Isptar San Luqa. 3 sptarijiet li huma tal-poplu Malti u li l-gvern ta' Joseph Muscat għaddihom lil privat biex issa mill-VGH għaddew għand kumpanija oħra, Stewart Healthcare. Dan id-dettall li nżammuh mill-gvern ta' Joseph Muscat qed ikun deskritt bħala skandalus. Dettall ieħor li nżamm mistur u li l-gvern tal-ġurnata se jkollu 24 xahar ċans qabel tispiċċa l-konċessjoni ta' 30 sena biex jafża lil VGH li se jieħu l-isptarijiet lura. Fin-nuqqas ta' dan, il-VGH awtomatikament tibqa' bit-tmexxija ta' 3 sptarijiet għal 69 sena. Dan kollu ġie miftiem mill-Ministru Konrad Mizzi meta dak iż-żmien kien għadu Ministru tas-Saħħa. Dan ġie rrappurtat mill-Gazzetta Times of Malta f'artiklu li jkompli jispjega kif minkejja li dawn it-3 sptarijiet il-gvern għaddihom lil VGH għal 30 sena, partijiet mill-ftehim li ffirma magħhom il-gvern baqgħu mistura. Fost id-dettalji li nżammu moħbija mill-gvern hemm li l-Vitals setgħu jibqgħu bil-kontroll tal-Isptar San Luqa għal 99 sena. Il-gvern qatt ma kien ippubblika b'mod sħiħ id-deal miljonarju li jagħmel mal-VGH, kumpanija mingħajr esperjenza fil-qasam tas-saħħa, minkejja li għaddiela tmexxija ta' 3 sptarijiet. Kien ippubblika biss partijiet mill-kuntratt bl-aktar dettalji importanti kienu tħassru. Jirriżulta li preżentament il-VGH qed tħallas skera għal sena ta' ftit aktar minn 300,000 euro għall-Isptar San Luqa, 69,000 euro għall-Isptar Kering Rek u ftit aktar minn 150,000 euro għall-Isptar ta' Għawdex. U wara li għaddu 30 sena li l-gvern ftiem magħhom biex imexxu 3 sptarijiet biex il-poplu jerġa' jieħu lura dak li hu tiegħu, irid iħallas lil VGH 80 miljun euro. Dan ifisser li l-VGH se jkunu ħadu f'valur ta' 12 darba aktar mill-kera li jkunu ħalsu fit-30 sena. Dan minn barra li ftit tal-jemilu ġranet qabel il-miliet ħarġet l-aħbar li l-VGH ma kinux kapaċi jilħqu l-miri miftema mal-gvern u allura se jgħaddu tmexxija lil kumpanija oħra, Stewart Healthcare. Dan minn barra wkoll li ftit tal-ġimgħat ilu il-gvern approva li jirdoppja l-pagamenti li qed jagħti lill-VGH biex imexxu l-isptarijiet minn 16 miljun euro għal 34 miljun euro.